Permettili però ħammur lura ftit fuq dak li huwa l-iktar ħaġa għal-qalbi u nafu kol għal-qalb dell-amministrazzjoni, nerġa' mmur lura jekk tippermettili fuq l-IVF. Bdejna xi ħaġa li hija importanti ħafna fis-saħħa u hemm bżonn li nkompluha. Dan huwa aspett illi ġie miżmum lura fil-passat u naf personalment li jerġa' jiġi miżmum lura fil-futur jekk ma nkomplux fit-triq li qegħdin fiha. U dan ngħidu b'konvinzjoni kbira għax kelli laqat meta bdejna niddiskutu fuq ċerti riformi li ħajkun hemm bżonn biex intejbu l-IVF u kelli diskussjoni ma' Marlin u provajt ikolli diskussjoni wkoll ma' Shadow Minister tas-Saħħa. Imma għal xi raġuni jew oħra din lejliet li kellna niltaqgħu ħassritu dan l-appuntament u qatt ma reġa' sar. U għalhekk jiena b'konvinzjoni kbira qiegħed hawn illum niddefendi dak li huwa xi ħaġa għal qalbi ħafna, mhux għal qalbi biss, għal qalb il-poplu Malti li jixtieq jagħti l-opportunità lil koppji illi ma jistax ikollhom tfal biex ikollhom familja kif għandna lkoll.